Bħala partit ridna l-qasam tal-familja mbaċċenna allura dwar l-ħarsin ta' tfal impoġġuh ukoll fuq l-aġenda politika. U propju din il-konferenza se nkunu qegħdin nittrattaw b'mod ġenerali b'mod holistiku l-ħarsin ta' tfal, però anke baċċen fuq il-qasam tal-fostering u anke tal-adozzjonijiet f'pajjiżna. Se jkollna wkoll anke nies li jmissu ma' dawn il-qasam, fil-fatt anke l-qasam tas-social workers li huwa ħolqa importanti f'din il-katina ta' servizzi li nataw f'pajjiżna. Darilna wkoll li għandu jkun punt ta' tluq biex nfasslu wkoll il-politika tagħna, apparti li nibdew proċess ta' konsultazzjoni, però se nkunu qegħdin ukoll b'diversi temi li se jitresqu wkoll f'din l-istess konferenza, se nkunu qegħdin naraw ma' dawn in-nies li jmissu dawn issues partikolari wkoll propju proposti tagħhom li se jkunu qed jitresqu lejn il-partit allura nibdew ukoll proċess ta' konsultazzjoni. Min irid jattendi faċilment jista' jattendi hemmhekk din se tkun nhar is-Sibt propju li ġej 2 ta' April f'sanar ta' filgħodu bejn it-8:30 u n-nofsija u qed jista' jibgħat email fuq fosteringadoptions2016@gmail.com. Il-pubbliku ġenerali huwa mistieden li jattendi u jipparteċipa.